Il-President tal-Għaqda Studenteska Pals Klaj Farrugia ippreżenta l-11 kandidat li se jippreżentaw lil Pals fl-elezzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji għal din is-sena. Il-koll huma studenti li kienu dejjem attivi fl-Università ta' Malta u li għandhom karigi f'xi jaqdiet fih dan l-Università stess. Klaj Farrugia enfasizza fuq il-prinċipji tal-kampanja tal-Pals għal din is-sena ibbażati fuq l-slogan You University. Ryan Paċ, il-kandidat għal president tal-KSU ta' din is-sena, stqarr li huwa ta' onur u privileġġ għalih li jmexxi dan it-tim għal KSU. Huwa sostna li dan huwa tim li jrid jisma' lill-istudenti jitkellmu, iwasslu l-opinjoni tagħhom biex bekk ikun tim li jirrappreżenta lill-istudenti universitarji ta' kull livell. Barra minn hekk meta mistoqsi dwar il-proposti tal-Pals għal din l-elezzjoni, Ryan Paċ qal li jekk jingħataw il-fiduċja irid kunsill tal-istudenti li jaħdem fuq l-idejat tal-istudenti u li jpoġġi lill-istudenti fiċ-ċentru tat-teħid tad-deċiżjonijiet. Ryan Paċ sostna li jridu jagħtu l-importanza lil parteċipazzjoni tal-istudenti x'għandhom xi jgħidu u li kull student irid ikun irrappreżentat b'mod ġust. L-ewwel nett il-kampanja tal-Pals din is-sena hija University. Kif wieħed jista' jinnota mill-ortografija tagħha tkun kampanja illi involvu kemm jista' jkun lill-istudenti fiha. Ġifieri inti saqsejt nista' tkunu qegħdin tagħmlu. L-ewwel u l-iktar ħaġa importanti ninvolvu l-istudenti, ninvolvu lill-laqdiet studenteski. Fl-aħħar mill-aħħar Pals inkoraġġixxew lill-studenti kollha biex jieħdu sem attiv fil-kampanja u jkunu parti mit-titjib neċessarju fl-Università ta' Malta.